Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia iġġustifika il-vot kontra l-emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika li ma liġi kompliet tħarrax il-pieni fil-konfront ta' dawk li jinstabu ħatja ta' din il-pjaga soċjali. Mistoqsi mill-ġurnalist Kertzan kif jista' jikkundanna l-vjolenza domestika meta vvota kontra liġi li ħarxet il-pieni kontra min iwettaq dan l-abbuż, Delia baqa' jinsisti li jagħmel sew li vvota kontra dawn l-emendi li fost oħrajn iżidu l-piena ta' ħabs għal dawk li jinstabu ħatja ta' stupru. Ma taħsibx li dak il-vot kontra dik il-liġi wera nuqqas ta' sensitività lejn il-vittmi tal-vjolenza domestika? Le, ma naħsibx. Dwar l-użu tal-marijuana f'ammonti żgħar għal skopijiet ta' rikreazzjoni, Adrian Delia qal li l-Gvern se jibda din id-diskussjoni biex skontu jirbaħ il-voti ta' dawk iż-żgħażagħ ta' 16-il sena li se jivvutaw għall-ewwel darba, grazzi għal vot 16 li daħħal dan l-istess Gvern. U għatenna wkoll li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-użu tal-marijuana għal skop rikreattiv. Il-Gvern irid jiddikjara, Kert, u nsaqsih minn hawn. Inti verament temmen illi trid iddaħħal il-marijuana għax hija l-aqwa ġlieda kontra id-droga? Għalhekk trid iddaħħalha? Jew għax trid tirbaħ il-vot 16. Dik is-serjetà. Dik is-serjetà. Mistoqsi x'jagħmel bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment, Adrian Delia ħareġ kontra dan il-programm u qal li la jkun fil-Gvern lest li jneħħih. Bil-ġurnalist jiġbiddu l-attenzjoni li jeħtieġ ikellem sew lil ta' madwaru. U minkejja żieda fin-nefqa tal-Gvern fi proġetti kapitali, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Gvern għadu m'għamilx investiment kapitali wieħed u li m'għamel xejn biex jindirizza l-problema tal-akkomodazzjoni soċjali. Però ma ħalox settur wieħed illi jġib investiment serju lejn pajjiżna. Il-Gvern m'għamilx investiment kapitali wieħed. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li huwa inutli titkellem fuq is-soċjetà li jimpurta jekk meta jkollok is-saħħa tara li s-soċjetà tibgħat dan il-messaġġ taġixxi kontra. Il-Partit Laburista qal li Delia reġa' konferma li jekk hemm xi ħadd li ma jimpurtax mill-vulnerabbli huwa hu. Dan meta ddefenda l-vot tiegħu kontra l-liġi tal-vjolenza domestika. Qal li l-Kap Nazzjonalista m'għandu ebda rimors li qal fil-Parlament għal liġi li saħħaħ idejn il-vittma, anki jekk f'dan il-każ kellu nies mill-grupp parlamentari tiegħu stess li vvutaw kontrih. Sostna li l-vot ta' Delia kien kundannabbli u l-fatt li xhur wara għadu ma realizzax kemm bagħat messaġġ ħażin lis-soċjetà huwa ta' stmerrija kbira.